Merħba, jina Sara. Illum ser naqralkom Ember u l-Mantell Aħmar, miktub minn Claudia Mikallef, illustrat minn Naomi Gatt. Kapitlu 1. Baxxilu dak it-television! Reġgħet gergret il-mama ma' Ember. Lill-Ember kont trid tagħmel weda biex taqlaħħa minn mal-iskrin tat-television. Kemm kienet tħobb tara cartoons, programmi ta' tfal u films animati. Il-favoriti tagħha kienu dawk tal-karattri bil-poteri maġiċi. Kien hemm dawk kapaċi jtiru u dawk li jagħmlu isħarijiet b'xi bakketta maġika. Kienet titaxxaq tarhom jagħmlu leġubijiet u ġo qalba kienet tixtieq li tkun kapaċi tagħmel bħalhom. Il-ħin li Ember kienet tkun imwaħla mat-television kien l-uniku ħin li jkun hemm miskiet u l-paċi ġod-dar ta' din il-familja. Ember kienet it-tifla, il-fustanija. Kella oħta ikbar minna u huwa iżżar. Daqsxejn ta' tarbija. Fid-dar tagħhom flimkien mal-mama u l-papa kien ġie jgħix ukoll in-nannu Feliċ. Kapitlu 2. Ember kienet bla dubju l-aktar waħda li tagħmel storbju minn fost il-membri tal-familja kollha. Fuq tagħha u qalila, Lena tagħha tagħmel xi waħda tinkiteb. L-għaxqa tagħha tinki lill-oħta, tisfida lill-mama, tinbex lil ħuha, titnikker biex tagħmel il-homework, ma tobdix lill-papa u spiss ma tgħidx il-verità. Il-mama kienet tieħu r-ruħ meta Ember kienet tkun kwieta tara t-television. Madankollu, kultant kienet tinkwieta wkoll. Għax ħafna ħin quddiem l-iskrin kienet jagħmel ħażin. Għalhekk, spiss kienet tinkoraġġiha tagħmel affarijiet oħrajn. Għax ma tpenġix xi ftit. Sek taqra storja. Ejja ilgħab logħba moħħtok, kienet ħeġġiġa l-mama. Imma Ember rasa qiebsa wisq. Uff, kemm mifitta l-mama, kienet taħseb bejnha u bejn ruħha. In-nannu Feliċ kien l-unika wieħed li b'xi mod kien jirnexxielu jirraġuna ma' Ember u jsib mezz biex iżomm ftit il-kalma. Kellu tattika speċjali kif ikellimha u jġib ruħu magħha. Dan għaliex Ember kienet tfakru xi ftit fih innifsu meta kien għadu żgħir u mqareb. Hi wkoll kienet tħossha komda man-nannu, spiss kienet tmur għandu għar-refuġju. Ember kienet il-fessuda tan-nannu. Kapitlu 3. Iż-żmien n-nannu kien ħajjat prim. Dak iż-żmien avolja rtira mix-xogħol sikwiet kont issibu jieħid xi ħaġa. In-nannu kellu kamra żgħira tal-ħjata fuq in-naħa ta' wara tad-dar. Qabel ma ġie u joqgħod magħhom din il-kamra kienet tal-imbarazz. Iżda issa f'nofs il-kamra kienu qiegħdu mejda żgħira u siġġu. Hawnhekk in-nannu kien spiss ipoġġi id-drappijiet li kien ser ifassal. Għalkemm din il-kelma Ember ma kienitx taf eżatt xi tfisser. Fuq din il-mejda ġieli wkoll kien ikun hemm xi qalziet biex itellalu l-keffa. Din Ember kienet taf xi tfisser. Kien ikun ħajqassru skont kemm ikun twil minn ħajilbsu biex ma jmurx jaqa' xi waqa' fil-qalziet. Taħt it-tieqa kien hemm mejda oħra għal magna tal-ħjata tan-nannu. Magna antika u robusta. Alla ħares minn missielu. Mal-ħajt kien hemm xi xkafef mimlija kaxxi, lanet u biċċiet ta' drapp. Waħda mill-lanet kienet mimlija buttuni ta' kull daqs, forma u kulur. Darba waħda Ember kienet telat fuq is-siġġu biex tara x'kien hemm fil-kaxxi u biżball waqqet il-landa tal-buttuni. X'festa għamlet! Buttuni jaqbżu u jċekċku mal-kamra kollha. X'kedda ħa n-nannu Feliċ biex ġabarhom kollha. Kapitlu 4. Ġurnata fost l-oħrajn, Ember daħlet fil-kamra ħdejn in-nannu. Il-mama reġgħet tgerger minħabba t-television nan. Għalt Louie u tmiss id-drap li kellu mifrux fuq il-mejda tan-nofs. Kemm hu artab u sabiħ, għalt Lou Ember waqt li melset id-drap ħamrani. Aħmar il-kulur favorit tiegħi. X'in Ember ħarġet mill-kamra, in-nannu mess id-drap lewn in-nar, kif kienet messitu Ember u ġietu idea. X'taħseb li kienet l-idea li ġitu n-nannu? Jien ħankompli naqra, ħanara x'kienet eżatt.